Il-Gvern interessat li l-Parlament ikun tassew għodda fit-tisjieħ tas-sistemi u l-liġijiet ta' pajjiżna. Dan intqal mid-Deputat Prim Ministru Chris Fearn li huwa il-Leader of the House fittra lill-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia. Fearn bat dil-litra wara l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għal li jrid li tlaqqa il-Parlament wara li bat ittra mimlija allegazzjonijiet mingħajr bażi u li tinjora l-iktar fatti bażiċi. Id-Deputat Prim Ministru sostna li l-Gvern irid diskussjoni sieħa fil-Parlament u allura irid li dan ir-rapport jiddiskutih fl-istrutturi parlamentari biex il-Parlament ukoll ikollu ir-rwol fit-tisħiħ ta' dan il-proċess. Intqal li din id-diskussjoni għandha ssir mal-mument li jkun lest ir-rapport tal-Bord li se jkun ippubblikat minnu fih u mqiegħed fil-mejda tal-Kamra. Fearn innota li anke il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar il-politika soċjali tkellem dwar l-importanza tal-involviment parlamentari f'dan il-proċess fi stqarrija. Fil-fatt innota li t-talba ta' Bernard Grech tikkuntrasta saħansitra il-kollega parlamentari tiegħu. Iktar minn hekk kuntrarju ta' dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni, il-fatti jiġdu li kien l-uffiċċju tal-Prim Ministru stess li meta kien hemm xamma ta' allegat abbuż dan ġie referut mill-ewwel il-Pulizija. Intqal li hija ironika li l-ittra inkitbet minn kap tal-Oppożizzjoni li meta madwaru kellu akkużi mill-iktar serji baqa' ċas.